Għat maħna Laila Rawaj li għagraduata fil-psikologija dejjem grazzja Richmond Foundation li għet jibbatunna tfajlid verament bravi illi propju għedin twaslu din il-professjoni għet jihdu għabħafna ħafna serjetà. Psikologija importanti u kważi kważi titħol f'kollox. Ġifri kull mod li nħarsu lej il-ħajja hemm element ta' psikologija. Ekku, insellim lek Stef. Iva, l-psikologija u s-saħħa mentali titħol f'kull aspett ta' ħajjitna. Ġifri, kull topik li tista' taqbad, Stef, tista' daħal is-saħħa mentali u psikologija fija. U hekk biħsibna nagħmlu ħafna mis-suġġetti biħsib ġandi arranġament biex anke naħdmu b'dan mod. Is-suġġett tal-lum huma sempliċi ħafna. Meta mela llum u naħseb mhux naħseb anke r-riċerkaturi li tul il-COVID l-użu ta' social media żdiedet ħafna. Isna qabel konna nieħdu ritratt u nruh lill-ħabiba lill-mami u lid-dedi. Issa r-ritratt kif appena nieħduh intellaw niġru fuq is-social media. Il-mistoqsija tiegħi meta aħna il-mod kif nilbsu, il-mod kif nieħdu r-ritratt, il-mod kif anke nippużaw. Nitkellmu fuq l-ilbies l-iktar, għax ovvjament l-ilbies ħajbiddel ħafna il-mod kif ħares lejk ħadd ieħor. Huwa neċessarjament parti mill-karattru tal-individwu. Ara, jiena nemmen li aħna nesprimu ruħna f'kull azzjoni li nagħmlu u l-ilbies huwa parti mill-mod kif nesprimu ruħna. Jiġifieri jiena qed nagħżel kif ħanidher lil ħadd ieħor u qed nagħżel x'messaġġ ħa nagħti lil ħadd ieħor. Issa rridu nżommu f'moħħna li l-messaġġ li rrid nagħti jiena mhux dejjem ħajkun l-istess bħall-messaġġ li qed jirċievi ħadd ieħor. Jiġifieri jiena nħobb nuża ħafna il-kelma validazzjoni, Stef. Nuża l-kelma validation minn flok il-kelma attenzjoni għaliex inħossni l-kelma attenzjoni hemm aktar qisu konnotazzjonijiet negattivi magħha. Jiġifieri nuża l-kelma validazzjoni meta nkun qed nitkellem fuq-media soċjali, Stef, jiġifieri qed intistess illum il-ġurnata żdied ħafna l-konsjum tal-media soċjali. Fejn qabel forsi konna nużaw kompjuter biex intellaw ritratt, issa il-mobile u l-mobile dejjem magħna. Jiġifieri dak li jkun tellajna r-ritratt huma l-ewwel ħa niċċekkjaw kemm għandi likes, kemm għandi views, min ikkummentali, għal fejn qaluli hekk. U hawnhekk tidħol l-importanza li noqogħdu attenti kemm qed nagħtu enfasi fuq din il-ħaġa. Jiġifieri jien hekk titfa' ritratt u ma tantx ikolli likes, ħanħih ir-ritratt. Jiġifieri hemmhekk qed nislu kemm importanti għalija li kif qed jarawni n-nies u kemm qed naqla likes. Ma persuna li ttella għax inti tista' ttella ritratt, perżempju jien dil-ġimgħa bħala ċajta onestament, bħala ċajta kont libsa libsa mustard. U literalment għattilu għakina għu għamand għattilu għud li ritrat, għattilu għasni parta minn mal-ħajt. U għattilu għajtu fradda ta' salipa, dino, u da' għandu over 1k likes. U jinn nitħab, da' jinn għajtara naqra ġilin dumsija nippoza u sejrek u ma' jkollix likes. Imman bat għandek situazzjoni oħra fejn inti għatuħu ritrat li għedek u għattipoza b'tali motu manjera, forsi janka li l-bistijak jgħat naqra aktar provokattiv. Emmek inti għattamila għax tixtieq l-attenzjoni, jew għax inti tant konfidenti li jgħidulek x'jgħidulek you're fine with it. Ara, jista' jkun ftit mit-tnejn. Tajjeb, imma aħna bħala bnedmin qisu anke jekk imorru lura għal żminijiet ġifieri tal-ċadini fil-caveman ġifieri. Bħala bnedmin aħna dejjem infittxu qisu li niġu aċċettati fis-soċjetà. Jiġifieri meta aħna tnejdu kif ħa niġi aċċettata fis-soċjetà tal-lum billi jkolli 1k likes, eżempju, jekk jiena qed nara li l-likes tiegħi mhumiex daqs il-likes ta' ħabiba tiegħi, hemmhekk ħa nibda ngħid jiġifieri jiena qed niġi aċċettata inqas. Forsi ngħid hawnhekk fejn ħajjidħlu dawk it-tip ta' ħsibijiet forsi ta' anzjetà u ta' dubju. Forsi hawnhekk fejn ma nibdix inħossi daqshekk tajba fuq in-nifsi. Għalhekk qisu hemmhekk tidħol kemm jien konfidenti wkoll, Stef. Ġifieri kif qed inti jista' jkun iva li jiena nħossni konfidenti skont kemm niġi aċċettata fis-soċjetà. Jista' jkun però li minn jibda jkun iktar attiv, mhux ngħid jiena iktar attiv bħala post, imma meta jiġu biex jieħdu ritratti u kważi kważi joħorġu mill-personalità tagħhom u jipproġettaw lilhom infushom differenti. Jista' jkun li għaliex ikunu raw il-influencers jew stars u
kantanti li jkunu qed jagħmlu dan it-tip ta' ritratti biex jaspiraw li jkunu xi ħaġa bħalhom, jista' jkun hemm dik l-aspirazzjoni. Jista' jkun, jiġifieri aħna nitgħallmu ħafna minn ħadd ieħor, jisu social learning. Tfal fil-fatt jiġri tinnota jkun toddler żgħar dejjem ħajkoppja se tagħmel ommu jew se jagħmlu ħutu. Aħna dejjem nitgħallmu billi kważi nagħmlu bħal ħadd ieħor. Jiġifieri ħaj jista' jkun qed nara li persuna A qed ikollha ħafna attenzjoni ħafna likes minn din il-ħaġa lura jiena x'nixtieq inkun aċċettata bħala. Ħanagħmel l-istess bħala. Ġifiva din il-ħaġa tiġri. Jista' jkollha però din il-ħaġa reperkussjoni ta' x'inti kif taħsibha ta' 20 sena u kif forsi tesponi li lek innifsek 20 sena. Ma mhux neċessarjament kif inti tibqa' taħsibha ta' 30 jew ta' 35. Sana nafu li ovvjament il-social media, l-użu tat-teknoloġija ġala darba inti poġġejt ħaġa ħadibqalek hemmhekk bħala footprint ħajtek kollha. Ġifieri din jista' jkollha reperkussjonijiet jekk qed naraw issa dal-fenomenu illi anke ġieli tara 14-year-olds, ġifieri jkunu għadhom litteralment għadhom ħajbdew jiżviluppaw u jtellgħu ċertu ritratti, ċertu filmati vera jkunu provokattivi. Sa jiena forsi jgħid li dejqa jista' jkun, għax jiena ċertu fejn ngħidu le ja ħasra tilħaq tagħmilhom ċertu jiena qed niraġuni, jiena jtagħti ċans tilħaq tagħmilhom. Kif dan ma jistax ikollhom anke impatt negattiv il-qudiem? Sfortunatament iva, Stef, jiġifieri din ħadd taffettwa s-saħħa mentali tal-individwu. Jista' jkun ħafna drabi meta xi ħadd ipoġġa ħafna importanza fuq il-midja soċjali u ħafna importanza ta' kif qed jidher, jista' jkun li ħana naslu fl-estrem li ħanbidlu kif nidru sabiex inġibu dawk il-likes u dawk il-comments. Meta ngħidu impatt negattiv iva, ġifieri inti tant kemm tibda taħseb minn aspett ta' medja soċjali, il-medja soċjali hija virtwali issir ħajtek. U hemmhekk fejn ħa naraw ġieli rajna sintomi ta' depressjoni jew sintomi ta' anzjetà fl-individwu. U ġifieri aħna bħala Richmond Foundation naraw ħafna minn dawn it-tip ta' każijiet. Normalment iktar tfajliet mill-ġuventù? Illum il-ġurnata tnejn, Stef, ġifieri naraw mit-tnejn. Iva, forsi ftit aktar in-nisa, imma wkoll l-irġiel, u qed naraw ħafna riċerka wkoll li naraw li l-irġiel ukoll qed isiru aktar pan-nisa u qed jagħmlu ħafna importanza fuq il-midja soċjali. Forsi nara jiena li tista' tagħmel iktar ħsara għaliex hekk inti qed tieħu ritratt inti imma tipprova tipproġetta lilek innifsek b'tali mod għall-inqas għadek inti. Però illum il-ġurnata tant hawn apps fuq il-mobiles li tista' tbiddel l-apparenza tiegħek totalment. Diġi li ġratilna wkoll meta mmorru fuq xi photo shoot. Naraw tfajla fuq l-Instagram, nibatula, toġobna, tista' tiġi għal photo shoot. Meta tidħol tgħid baqa' sarafa. Tkun differenti. Tkun differenti, jiġifieri hija ħasra li inti qed tbiddel lilek innifsek biex tidher mod ieħor għax hekk qed tipprova tagħmel mossa inti imma, inti. Imma mhux biddilt lilek innifsek tawwalt saqajk, dejjaqt il-wiċċ biex ma jidhirx daqshekk mimli. Ma mbagħad qed taħrab minn ċertu realtà kollox da eventwalment qed tiltaqa' magħha l-persuna ġifieri da. Jekk jiena qabel intella ritratt fuq social media, nħobb nuża l-eżempju tiegħi. Ħeq noqgħod nagħmlu kollu filters u neħittik mhix kollu. Mbagħad niġi hawn u mhux hemm qegħdin. Fis-sens ta' ir-realtà xi darba oħra. Ma tistax taħrab minnha. Ekku. Imma mbagħad hemmhekk inti qatt minti happy bik innifsek, qatt minti sodisfatta b'dak il-li. U hemmhekk qisu fejn tidħol is-saħħa mentali għaliex meta inti tasal f'dak il-punt li l-konfidenza fik innifsek qed toħodha singularment minn dak ir-ritratt li tant huwa edited qas biss jarfek xi ħadd minnu bejn ritratt u r-realtà, hemmhekk fejn tidħol li aħna ninkwetaw bħala Richmond, għaliex inti bħala konfidenza qed toħodha minn xi ħaġa li mhijiex reali. Allura hemmhekk qisu Stef fejn jidħol l-inkwiet tiegħi fejn ngħid isma' jekk naf lil xi ħadd forsi ħabiba jew kollega li qed ninnota dan it-tip ta' behavior fiha, hija nattirala l-attenzjoni, nidilha isma' taf kemm inti sabiħa fir-realtà. Dejjem jekk kun trid. Imma importanti ħafna li jisu nuru li jismet ninnota dan il-kambjament fik u jimportani minnek ma naħsibx li forsi hemm għalfejn li tagħmel daqshekk edits.
U għam għal-fejt tella ċertu ċertu. Sfortunatament, il-dinja li turi il-medja soċjali, tanti artificiali li għedin nibbazaw l-inna nfusna biex nintoġbu li nkunu koll artificiali. Jħasra. Sifter b-ritratti ta' attriċi, kantanti, l-iktar nomati ġviri daw sempliċi. Bdejt nfittex mal-tin, imma ovvjament biex jiena nirrispetta il-data protection daw qegħdin fuq daw il-ħanuri qegħdin hemmhekk pubbliċi jista' jarhom kulħadd u kollox. U għandna rikom sempliċiment tliet il-biesi illi daw jagħmluhom jidru glamour, jagħmluhom jidru naraw ftit ir-ritratti please li battilkom. Pereżempju din hija Toni Braxton. Issa, għajd li inti dil-libsa, l-ewwel net kemm ħadd tħossok komda fiha. Għax kull m'għandek ħajta twaħħal quddim ma' wara. Imma biex ta' xogħli illi jekk inti din talat fuq stage daqsa kbir qed tieħu hawnhekk xi tip ta' award bħal qegħdin naraw. Hi qed tgħid illi it's all right, hija nilbsu hekk le, jekk qed tilbisha hekk, aħna ma nistax nilbsu hekk ukoll, qed tagħmel xejn ħażin le. Iva, dak it-tip ta' messaġġ ċettati. Meta forsi l-pubbliku l-ġenerali jrid jirrealizza li meta jkunu showgirl jew per eżempju, għuna kedin naraw il-Jennifer Lopez, again, libsa bellezza l-labissja f'kem il-2000 tqum, imma ovvjament għanna partijiet li fin normal aħna id-diskrezzjoni tajdinna għattijom biex kun polita speċita, u għanna ritratti ieħor, hawnhekk għanna l-Miley Cyrus, again. Din qisha qed tgħaddi messaġġ, speċjalment Miley Cyrus mażażagħ. Speċjalment Miley Cyrus qisu hi speċjalment hi tħobb tgħaddi messaġġ. Jiġifieri kif qed tilbes dejjem ħadd tesprimi ruħha u mhux tal-liek talli trid li l-udjenza tagħha ħadd twassal messaġġ mingħajr ma titkellem, bażikament. Fi żminna kellna l-Madonna. Ekku, iva. Aħna sakar Madonna kemm kienet tixxokjana b'dak li tagħmel. Dan ritratt ieħor u libsa litteralment trasparenti minn fuq s'isfel, again qegħdin fuq ir-red carpet. Jiġifieri it's okay, mela jien nikxef, mela hija nikxfu lkoll kemm aħna, it's okay, aċċettabbli. Nixtieq noħroġ spunt u di ovvjament ħanagħmilha b'kawtela kbira u ħanajt sempliċiment ħanħorroġha u ħanagħmilha mistoqsija. Ġieli meta naraw xi tfajla mqaċċta u qiegħda tippoża u da kollu. Ġilli nisimgħu kumment jiena jweġġani m'għalhekk xtaqt noħorġu illi u jiġrilha xi ħaġa ngħidu heq ħaqqa. Ma sifx li l-ewwel darba li smajtuha din speċità mhux hi kienet libsek, she asked for it. X'taħseb dwar dan? Jiena naqbel miegħek Stef, ġifieri dat-tip ta' frażijiet iweġġgħuni ħafna. Ovvjament jiena mara u li kieku kellha tiġi lili ħadd weġġgħani ħafna għaliex ma kontx qed insaqsi għalija jiena dat-tip ta' atteġġjament lejja. Ifhimni, aħna bħala Richmond aħna għandna dat tip ta' opinjoni li kulħadd ħaqqu jilbes li jixtiequ. Eżatt. U minn hemmhekk nixtieq inkompli u ngħid li qisu ħadd mhu ħajsaqsi li jiġi attakkat, ħadd mhu jrid li forsi jiġi mess b'mod sesswalment li ma jkunx jixtieq dat tip ta' touching. Jiġifieri hemm. Anna komment importanti ħafna, ma setax tkun magħna llum, fil-fatt ippreparajt għall-bieraħ din il-konverzazzjoni qasira, persuna li maħbuba ħafna mal-Maltin, Fiona Kawki, kantanta, attriċi, li qed tirrakkontanna naqas storja li għaddit hija minn nifisha stess. Tlaqna. Fiona Kawki, grazzi tal-li qiegħda magħna, napprezza immens, napprezza fuq kollox li lesta li titkellem dwar l-esperjenza tiegħek. Kif inti? Mhix ħażin u nirringrazzjak tal-istedina. Nixtieqek tgħid li ftit x'kien ġara meta inti kellek 14-il sena. Jiena kont sejra l-iskola, kont imur l-iskola ta' St. Hurst ta' St. Andrews. U kif kont sejra l-iskola attakkani xi ħadd li prova jistukrani. Però ma rnexxilux. Kif ma rnexxilux? Ġilittu bil-gbin. U naturalment, provajt nid-defendu ruħi kif stajt. X'kont libsa Fjona? Kont libsa l-uniformi, illi please note ma kienitx qasira. U kelli cycling pants minn taħt.
taħseb li kienet speċi l-fatt li kellek il-cycling bench minn taħt f'dan il-każ għenek ukoll biex inti ovvjament irnexxielek taħrab biex ngħidlek? Kien kruċjali ħafna għax dak li kellu f'moħħu ma rnexxielu x'jagħmlu għax il-cycling bench huwa jkun is-sikka miegħek. Allura meta pprovaj neħtili dak li minna li kien il-qalzitta taħt kien is-cycling bench. Ġieli ħsibt illi inti forsi inti kont forsi għamilt xi ħaġa biex dan il-bniedem attwalment attakkak? Awtomatikament meta inti tkun vittma l-ewwel ħaġa li tiġi f'rasek hija stajt kont jien li instigajtu li attakkani. Però fil-verità ma kontx jien. Assolutament. Meta tara soġġett tal-lum bħalli ta' finti huwa kif nilbsu kif jilbsu l-persuni differenti u kif anka jista' jirrifletti fuqhom. X'inhi l-opinjoni tiegħek fuq dan? Jiena l-opinjoni tiegħi kemm minn wara din l-esperjenza u kemm bħali bħala persuna li llum il-ġurnata għandi 43 sena. Allura d-dinja nara b'mod differenti. Jiena nemmen illi dak il-mod ta' kif tilbes inti tkun qed taddi messaġġ. Jekk inti għandek serata jilna tkun mar-raġel tiegħek u tixtieq tilbes ħwejjeġ li jkunu sbieħ u attrajenti ħafna. U se tkun fid-dar tiegħek dik hija ħaġa. Imma jekk inti se tmur toħroġ tintaqa' man-nies, jiena naħseb illi għandek taqta' linja fejn tkun sexy jew inkella tkun provokattiva. Taħseb li l-esperjenza però li għaddejt minna għadek kif għad kemm għandek età, God bless you dejjem. Taħseb però li l-esperjenza għaddejt minna literalment 30 sena ilu affettwatek u affettwatek sallum? Affettwatek fis-sens li ma nħallix il dak li jkun jagħmel li jrid bija. Tika żgur. Għadni qed nitgħallem inkun assertiva. Għadni qed nitgħallem. U anka ikolli nammetti nkun mixja fid-dlam bil-lejl ma nkunx ħeti daqshekk. Inkun qalbi tibda tħabbad, jiġifieri u nibda nimmaġina miljun ħaġa. Infatti inżomm il-botta tal-deodorant fil-basket. Bħala protezzjoni li għadeja tajba ħafna u legali biex niftehmu wkoll li għadeja tajba ħafna. Fjona. Tuża n-nożel il-bot minnek. Eħe, ħalli dak li jkun li għaliex għaliex hija tip tajba wkoll għal dak li jkun il-imbilli u llum hawn deodorants vera żgħar, ġifieri jkunu ta' travel vera jgħodu f'kull handbag kważi. Fjon, ħanajlek grazzi. Miex li ktar ħaġa komda li kellek titkellem dwarha f'ħajtek, ovvjament il-karriera tiegħek hija ta' kantant, ta' attriċi bravissima u din kienet esperjenza li inti ħassejt li tista' taqsam magħna biex anke twassal messaġġ partikolari. Grazzi mill-qalb. Bewsa kbira. See you soon. Grazzi kbira hemmhekk il-Fjona li ħarġet realtà. Di jiena xtaqt niċċara din, għax jiena tweġġani ħafna meta nisma' xi ħadd li jiġi mweġġa, jiġi attakat, addirittura jiġi suprat, u mbagħad nisma' mhux hi kienet libsa ċertu affarijiet. U dik hija mentalità li għandna bżonn noħorġu minnha. Ħadd tagħmel x'tagħmel, qatt persuna m'għandha tiġi impoġġiha f'sitwazzjoni kontra il-volontà tagħha. Kummentek iweġġani meta tgħidu mara. Iktar u iktar. Ħafna tweġġani għaliex n-nisa għandhom jirrealizzaw, għajmin jina nħobb nilbes, ma tnix nilbes bħal meta kont kelli 25 jew 30 sena għax trid tiqpa' dejja ma' kif qed jgħaddi iż-żmien minn fuqek. Imma nara tfajla żgħira libsa affarijiet li jiena llum ma nistax nilbishom, nitfaxxa biha u ngħid xi ġmiel, ma ngħidx ħaqqa jekk jittantawha. Staqsejt ftit l-avukat Natalino Karmandet Brikat biex nara il-liġi kif tħares li għaddi li jekk jinqala xi ħaġa kif tħares li għal-liġi għax ma kontx naf u tagħna risposta qasira. Jekk persuna tiġi
jew attakata jew aggredita jew anka forsi addirittura stuprata. U din tirrikorri għal għajnuna legali. Il-qorti, reperkussjonijiet legali, x'inhuma? Huma? Ġifieri jiena l-mistoqsija tiegħi l-iktar importanti hija l-avukat ħajjistaqsija inti x'kont libsa? Il-possibilità, Stef, li wieħed jistaqsi x'kont libsa u ma kontx libsa, ir-raġuni fuq l-element ta' diċenza. Għalfej, għaliex bħala avukat ta' difisa u jista' jagħti il-każ. Li avukat jistaqsi d-domanda. Inti x'kont libsa dikinhar li sar l-abbuż jew l-attentat ta' abbuż? U jipprova jiddevja s-sitwazzjoni fuq l-element li kienet l-persuna akkużat ġi provokat. Minnaħa l-oħra, ma teżisti l-ebda liġi li tajdek x'tilbes u ma tilbis, kull ma tajdinna liġi li wieħed għandu jkun libes diċenti. Diċenti, grazzi hemmhekk l-avukat, diċenti. Diċenti ħafna u li hu diċenti għalija mhuwiex diċenti għalik jew għalik. Ġifieri kulħadd jifhem biha b'mod differenti. Ovvjament nistgħu nifhmu biha li diċendi ħatkun li forsi ma turiġ daqshekk ġilda. Imma wkoll ġieli smajna b'sitwazzjonijiet fejn xi ħadd li kien libes diċenti, ġifieri ngħidu kien libes qalzi twil, kien libes t-shirt b'kull imkien mod u xorta ġie attakkat. Jiġifieri meta nisma' dak tip ta' sitwazzjonijiet jiena ngħid qisu ma kienx qed tistaqsi għalija, kienet libsa jeans. Allura mbagħad immur u ngħid xi ħadd li forsi mhux libes diċenti qed tistaqsi għalija. Le, kif qed inti stess. Tistaqsi għall-validazzjoni. Issa l-validazzjoni hija xi ħadd li jgħidlek kemm inti sabiħa jew kemm inti sabiħ, jew kemm inti sexy, li ma fiha xejn ħażin. Hija naħseb ma nkunux nafu dejjem eżatt kif persuna minnaħa l-oħra x'għandu jew x'għandha f'moħħha le. Iva, u fl-istessin jista' jkun li l-persuna taħseb li b'dal mod tasal għal-validazzjoni u l-ċat jaċċettaħa fil-soċieta, meta forsi fil-verità kifet fil-bidu il-messaċ li jattati u wiex il-messaċ li jattjara ħattijħor. U dak huwa importanti ħafna li kun jina nifmu dan il-ħsib li jattajt inti, pero jina nemmen li jina libsa kif jien libsa. Jekk inti rsaqt lejja u jina tlek le, tfisser le. Punto e basta. Tox tiġi tajdi għax kif jien libsa jew għax ħarist lejk, jiena tlek le, mela żul. Jiena semmek hekk nirraġuna. Ħanieħdok ftit lura, iktar kmin inti għad, jekk inti tafil xi ħadd fil-familja tiegħek xi ħadd xi ħabiba, tiġbdilha l-attenzjoni u tajdi l-isem inti tibqax ittella dat-tip ta' ritratti, inti tibqax tagħmel dat-tip ta' pożi, whatever. Skużawni. X'għajnuna tista' ssib dil-persuna għandha bżonn għajnuna jew di qed ħassir tipa ta' addiction ukoll jekk inti qed toħgost biha ħassir lek tip ta' addiction. U hemmhekk fejn jidħol qisu l-bżonn li jkollhom bżonn aktar support u forsi għajnuna għaliex tinkwetana l-fatt li l-midja soċjali qed issir ħajtek, jiġifieri l-aktar ħaġa importanti hija li tfajt ir-ritratt u ġibt il-likes. Jiġifieri inti s-self-esteem tiegħek qed tippażaħ kompletament fuq dik il-post li tfajt. X'tip ta' għajnuna hemm? Aħna bħala Richmond Foundation forsi l-aktar għajnuna bażika minn fejn tista' tibda l-persuna hija l-helpline tal-1770. Il-helpline tagħna dal-aħħar fi żmien il-pandemija għamilniha 24 hours. Jiġifieri dak li jkun jekk rid ċempel qabel ix-xogħol wara x-xogħol fejn aktar tard fejn ma jisimgħu ħadd għax ma jħossux komdu. Jista' jċemplilna, ħanerġa' ngħidu 1770. Fil-fatt għandna ntel qed jidher ukoll bħalissa. U l-professjonisti tagħna li ħafna minnhom huma gradwati fil-psikoloġija bħali, għandhom esperjenza fis-saħħa mentali, ħajkun jista' kemm ikun hemm biex jismagħhom u kemm biex jigwidahom jekk forsi jkollhom bżonn aktar support minn dik it-telefonata. Dawk il-ħbib tagħna li pereżempju jkolli ħabiba jien u naf li qiegħda tmur ftit esaġerata fuq il-medja soċjali. Però ma tkunx bniedma li ha issaqsi għall-għajnuna mingħand ir-Richmond Foundation, per eżempju, bħal ħabiba tagħha kif nista' naġixxi jiena biex għall-inqas tibda tgħinha u forsi tasal fis-stat li tirrikorri għar-Richmond. Mela, qiegħed ngħidu li din il-ħabiba inti qed tinnota li l-ħin kollu fil-mobile, l-ħin kollu qas biss tkellmek meta tkun qiegħda wiċċ imwiċċ magħha, inti f'dak il-każ ħa tapproċċa u ħa saqsija, ħa tiċċekkja magħha. Isma, Stef, għalfejn qed tħossi l-bżonn li forsi titfa' dat tip ta' ritratti? Nissapportjak li jekk ġiet tesprimi ruħek b'dan mod jiena ħanissapportjak, imma forsi ninkwieta li it's taking over.
Ġifri, minn tix qed tara x'inhu vera importanti f'ħajtek, forsi sa ftit żmien ilu kien aktar importanti x-xogħol għalik u dal aħħar l-aktar importanti li kif tidħol ix-xogħol ħadd tiċċekkja kemm għandek likes. Ġifieri ħadd nippruvaw li l-persuna ħa napproċawha b'mod li ħanisimha. Turi għas-sitwazzjoni. Iva. Jiġifieri minn aspett ta' empatija ħa nippruvaw nifhmuha l-persuna m'aħniex ħa niġġudikawha. Grazzi Lajla, jiena naħseb missejna fuq suġġett li ovvjament fi ħafna iktar xi tajt, però jekk xejn nafu li għajnuna DMM bħalli qalet Lajla l-1770 1770 barra minn hekk inkunu iktar konxi u aħna bħala nisa jkollna rsinna naqra aktar ġentili u ma niġġudikawx lil ħadd ieħor kemm jista' jkun. U jekk ħaniġġudikaw inkunu b'mod krit, b'mod kostruttiv, jiġifieri jekk għandek xi ħaġa xi tajt tagħmilha b'mod kostruttiva mhux inmaqdru għaliex dik tweġġa' ħafna. Grazzi Lajla, immensament, ħansellim lek, jina ovvjament innajli mus ħansellim lek sa tibqa' magħna hawnhekk. U issa huwa l-ħin illi naf li ħafna minnkom tkunu qed tistennewh, il-logħba tal-bata, dejjem din hija abbinata mal-paġna tal-Facebook tagħna, mela titlu fil-page tal-Lumma Stef, tagħmlu like fuq il-Lumma Stef, issibu ritratti tal-bata, hemmhekk ħassibu ritratt fejn għandkom tlett żraben. Ħanraw propju issa, wieħed minnhom moħbi ġo dik il-kaxxa. Tridu tagħtuna r-risposta, numru wieħed, in-numru tnejn jew in-numru tlieta. Bħallum ġimgħa inħabru r-rebbieħ u r-rebbieħ jew rebbieħa jkollha 50 euro voucher. Ir-rebbieħa tal-ġimgħa l-oħra kellha r-risposta kellha tkun numru wieħed u kienet propju Natalie Attard Bishop. Illi rebħet fil-fatt hawnhekk ħa naraw l-isem tagħha Natalie Attard Bishop hija r-rebbieħa ta' 50 euro voucher u Natalie nitolbuha tibgħat ilna ftit id-dettalji tagħha biex inkunu nistgħu nagħdulha l-vouchers permezz ta' messaġġ privat. Mela itlu fil-paġna tal-Facebook hemm il-logħba tal-bata minn hawn kwart oħra għandna logħba oħra likom, ġifieri ilħu itlu ħalli tkunu lesti għal-logħba li ġejja wkoll. Nsellmilkom narakom wara l-aħbarijiet.